Ijat fejn il-perit Karl u neħdeja u għanna mistoqsija, ma l-għanna mal-program sħiħ li huwa magħmul kompletament minn mistoqsijiet tan-nies. U li interessanti hija li dis-sinjura qed tistaqsi xi ħaġa li naħseb hija vera eko li tmur eżatt mal-programm mhux qed tistaqsija li biss ma tistaqsija l kulħadd. Staqsietna. Teżistix iż-żebba illi hija tajba għall-ambjent u meta ngħidu ambjent mhux biss l-ambjent ta' barranka lina biex inħossuna komdi nejxu fiha d-dar. Mistoqsija tajba infatti għax żebat xelta enormi, hemm tipi diversi li magħmulin minn materjali diversi għall-applikazzjoni diversi. Allora wieħed jitħawwad minn fejn. U isnaf moħħna mhux li tant iż-żebba ngħidu wieħed hija eco-friendly ma. Ovvjament, eco-friendly hija kelma wkoll kbira. Tista' tkun eco-friendly fil-fatt li qed nibżgħu għall-ambjent fil-production tagħha. Tista' tkun eco-friendly wkoll għall-ambjent tal-użu, ta' minn qed jużah il-post, il-kamra jew il-bini li qed nużaw. Allora wieħed għandu jfittex dawn ir-ratings fil-prodott. Kull brand, kull manufacturer jagħmel ratings differenti ta' kif iż-żebba tiegħu jirratejaw. F'dak li għandu x'jaqsam mal-produzzjoni tagħha fil-life cycle, jiġifieri mhux iż-żebba miżbuha fuq il-ħajt mill-produzzjoni tagħha, ġifieri minn fejn jġibu l-materja prima, kemm jaħlu carbon dioxide biex carbon footprint, kemm jaħlu carbon dioxide biex jipproduċuha, sa kemm titwassal lilna fil-ħanut u fid-dar tagħna biex tiġi applikata. It's a life cycle assessment. U da inti bdejt tgħid li hemm ċertu standards u xejn ġiet mhux qatt ivvinta skont id-dettali. No. Infatti hemm ISO standard illi dan taħtu jiġbor kif kull brand, kull manufacturer jiċċertifika ż-żebba tiegħu. Hemm żebat li huma jekk nagħtuha numru eżempju għandha rating ta' 3, hemm żebba oħra li għandha rating ta' 5. Skont iż-żebba x'inhu, skont x'inhu l-bżonn tagħha għax hemm ċertu żebat li forsi għandhom ċertu solvents, ċertu spirti, illi ovvjament dawk huma harmful għal min qed jużhom u anke biex tipproduċihom. Hemm żebat oħra li m'għandhom l-bżonn dawk l-spirti biex jiġu applikati, allura huma iktar environmentally friendly fil-produzzjoni tagħhom u għal min qed jużhom. Sewa, biex nalqu għal-aħħar biċċa tas-sinjura, ġifri jeżistu tipi differenti ta' żebba anka għal dak li qed tħoss inti ġol kamra, ġifieri jenna fil-li x'għamilhom speċjali. Nistgħu niġbruha forsi biex nispjegawha b'mod li jifhimha kulħadd, iż-żebat għandhom dawk li nsejħulhom VOCs, Volatile Organic Compounds, ifisser partiċelli żgħar li wara li ż-żebba tiġi applikata dawn joħorġu fl-ambjent tal-kamra u xommhom, fim inti mingħajr ma tkun qed tirrealizza tkun qed toħodhom fim nifsejk. Allura dak li huma affarijiet li affettwaw il-health. Naf compatible hay fever, eżempju dawn l-affarijiet. Li ma tindunax li qegħdin hemm imma qegħdin hemm u qed jaffettwaw lek saħħtek. Tara, di ma konniex nafuha.